Neville Gaffa, il-konsulent tal-gvern li jaħdem minn Kastilja u li ta' spiss der iżur il-villa tal-ex Chief of Staff ta' Muscat Keach Kembri u kol ħalla pajjiżna. Net News jinsab infurmat li Gaffa telaq minn Malta fuq safra personali fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet sabiex igawdi l-vaganzi. Is-safra ta' Neville Gaffa tasal fl-istess perjodu fejn kemm il-Prim Ministru Joseph Muscat kif ukoll l-ex Chief of Staff Keach Kembri jinsabu barra minn pajjiżna fuq safar personali. Keach Kembri telaq minn Malta l-ħamis li għadda lejn Bologna fl-Italja. It-titira tiegħu telqet kmieni wara nofsinhar akkumpanjat minn martu u tfal. Dan minkejja li Keach Kembri għadu sal-lum il-ġurnata investigat bħala parti mill-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Keach Kembri qed ikun investigat ukoll b'akkużi li pprova jfixkel l-investigazzjoni, dan wara li Jorgen Fenek akkużah li batlu itri biex jigwidah kif għandu jixed. It-tabib ta' tnejn li huma wkoll ikkonferma li wassal dawn l-itri li madankollu qal li ma kienx jafx fihom. Joseph Muscat sadattant għaddej bir-raba' avventura tiegħu barra minn pajjiżna fl-istess xahar. Fil-fatt il-mexxej Laburista wasal f'Malta 2 wara nofsinhar iżda immedjatament wara telaq lejn Londra biex igawdi ċ-ċelebrazzjonijiet ta' tmiem is-sena u l-bidu tas-sena l-ġdida. Minn meta ħabbar li se jwarraf nofs Jannar, Muscat flimkien mal-familja mar il-Vatikan jiltaqa' mal-Papa fi żjara li ma kienitx uffiċjali kif normalment tkun żjara ta' Prim Ministru mal-Papa. Ftit wara Joseph Muscat intlemaħ f'Bethlehem fejn qatta l-milit hemmhekk, żjara uffiċjali li għalija attendit ukoll Michelle Muscat. Il-fatt li issa anke Neville Gaffa jinsab imsiefer tkompli tqajjem diversi dubji. Neville Gaffa u qrib sew ta' Muscat u Xkembri tant li bħalhom kien jaħdem minn Kastilja, il-post li jissemma repetutament fl-investigazzjonijiet tal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Wara li fl-aħħar xhur kien fiċ-ċentru tal-attenzjoni b'numru ta' Libjani jiġdu kontrih li żammilhom il-flus biex jakkwistaw il-viżas mediċi, Gaffa fl-aħħar jiem reġa' kien fl-aħbarijiet. Dan hekk kif ripetutament derdieħel u ħireġ fil-kumpless ta' Villel Lussużi fejn jgħix Keach Kembri, wara li dan tal-aħħar irriżenja minn Chief of Staff tal-Prim Ministru Joseph Muscat.